Fil-martu fit-tbatija, wiċċu kien dejjem seren u ma jgergirx, hekk kien deskritt li wisre falo minn ħuħdu Nelix li mexxa l-aħħar tislima lill-eks deputat Nazzjonalista Għawċi fil-Knisja Kolleġjata tax-Xara. Minkejja l-martu tbatija li għadda minna fl-aħħar jiem, Lewis dejjem sab il-ħin għat-talb. Ma disprax u sab kien falla meta fl-aħħar jiem marat serjament, tenna Dunelix. Dejjem fittex is-sabiħ tal-familja minkejja l-impenji kbar li kellu kemm dam fil-politika. Imbagħad uża tbatija biex jinħal minn dak kollu li hu tad-dinja ħalli jintelaq f'idejn ir-rida tagħha. It-tbatija li għadda minna ħejjietu għall-kobor bla-qies kompra ċelebrant. Fi-knisja mimlija bin-nies preżenti għaċ-ċelebrazzjoni ta' ħajjet Lewis Refalo kien hemm għadd ta' politiċi preżenti u passati tal-Partit Nazzjonalista, immexxija mill-kap tal-partit Adrian D'Elia.